Aktar minn 70% tal-Maltin mistennija jieħdu l-vaċċin tal-COVID-19, bi 38% mit-total jgħidu li se jieħduh mal-ewwel ċans li jkollhom. Dan ir-riżulta minn stħarriġ li sar mill-kumpanija ta' riċerka bl-isem Esprimi fejn ipparteċipaw 500 persuna bid-domanda tkun dwar it-tilqima tal-coronavirus. Dan is-stħarriġ juri persentaġġ għoli ta' persuni li wis probabbli se jkunu qed jieħdu it-tilqima. Mill-istess stħarriġ ħareġ ukoll li kwart ta' dawk li mhumiex ċerti għandhom jieħdu l-vaċċin jew le jinsabu ndeċiżi minħabba l-fatt li ma jafux x'jistgħu jkunu r-riperkussjonijiet tiegħu. Apparti dan, ħareġ biċċar li persuni kbar fi żmien huma iktar ċerti li se jieħdu t-tilqima meta kkomparati ma' nies iżgħar fl-età. Fil-fatt, 52% ta' anzjani li għandhom iktar minn 65 sena jinsabu deċiżi li se jieħdu l-vaċċin filwaqt li huma biss 35% ta' dawk iż-żgħażagħ bejn is-16 u l-24 sena li qalu li żgur se jieħduh. L-inqas persentaġġ għal din id-domanda kienet ta' 29% fl-etajiet ta' bejn il-35 u d-49 sena. Jidher li n-nisa huma inqas deċiżi dwar għandhom jieħdu l-vaċċin, hekk kif 20.2% tal-irġiel jinsabu deċiżi filwaqt li 17.6% tan-nisa huma ċerti. U l-iktar qabża tidher fejn tidħol is-sezzjoni ta' dawk li huma indeċiżi hekk kif 5.4% tal-irġiel biss huma indeċiżi meta kkumparati ma' 8.2% tan-nisa. It-tilqima kontra il-COVID diġà qed tingħata lil frontliners kif ukoll lill-anzjani vulnerabbli.